Mat-Times għal darb'oħra il-Partit Nazzjonalista reġa' qed iweħħel fl-awditur bħala l-iskuża għan-nuqqas tiegħu kontra il-liġi li għadu ma ppubblikax il-kontijiet finanzjarji tiegħu għal sena oħra mal-Kummissjoni Elettorali kif inhu obbligat li jagħmel kull sena. Minkejja dan mindu Bernard Gregg sar kap f'Ottubru tal-2020 il-Partit Nazzjonalista għadu ma pubblikax il-kontijiet finanzjarji tiegħu dan fiksur sfaċċat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Mis-sit tal-Kummissjoni Elettorali stess u evidenti kif il-Partit Nazzjonalista għadu ma pubblikax il-kontijiet finanzjarji tiegħu għas-snin 2021, 2022 u l-2023. Il-Partit Nazzjonalista għadu ma pubblikax lanqas id-donazzjonijiet li rċieva fl-2022 u fl-2023. Apparti l-Partit Laburista li pubblika il-kontijiet finanzjarji tiegħu skont il-liġi, hemm ukoll partiti żgħar li lanqas jikkontestaw l-elezzjonijiet ġenerali, Presidenti Beltin, Floriana l-ewwel u l-Partit Arp l-ewwel li wkoll ippubblikaw il-kontijiet finanzjarji tagħhom mal-Kummissjoni Elettorali. Skont il-liġi partit politiku irid jippreżenta ir-rapporti awditjati mal-Kummissjoni Elettorali fi żmien 4 xhur mit-tmiem tas-sena finanzjarja. Jekk dan ma jsirx partit politiku jista' jeħel multa ta' €10,000. Iridu jiġu ippreżentati wkoll ir-rapporti tad-donazzjonijiet annwali u jekk ma jsirx dan il-multa titla' għal €20,000.